Il-Prim Ministru Roberta Bela żara l-Arrieda ċ-ċentru ta' Ħalluqa fejn ta' kuljum isiru testijiet tal-coronavirus u ringrazzja lil ħaddiema fil-qasam tas-saħħa u aċċerta ruħu mill-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema f'dawn iċ-ċentri. Il-Prim Ministru fakkar kif pajjiżna għandu rata għolja ta' testijiet għall-virus. Fil-fatt, Malta għandha rata ta' 3 darbiet aktar mill-medja Ewropea u saħansitra ta' 22 darba aktar minn dak rakkomandat mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa. Ta' kuljum f'dan iċ-ċentru tim professjonali jieħu testijiet lil dawk kollha li jmorru sabiex jagħmlu t-test tal-COVID-19. F'din iż-żjara l-Prim Ministru kellu l-opportunità li għatta ftit ħin f'dan iċ-ċentru u jitkellem mal-ħaddiema u jirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom lejn il-poplu Malti. Minn Marzu l-hawn saru aktar minn 143,300 test. Għal dawn l-aħħar xhur kemm fiċ-ċentru ta' Ħalluqa kif ukoll fiċ-ċentru ta' Pembroke eluf marru jiċċekkjaw lilhom infushom minħabba dan il-virus. Din il-ġimgħa l-awtoritajiet tas-saħħa se jiftħu 2 ċentri oħra ta' testijiet f'Ħalqormi u Burmarrat biex ilaħħaq mad-domanda għat-testijiet.